Jaslu f'pajjiżna 44 immigrant mis-Somalja wara li kienu salvati minn dingi li kienu abbord fuqu. Abbord id-dingi kien hemm 31 raġel, 10 nisa u 3 tfal. L-immigranti waslu permezz tal-Petrol Boat P61 f'xatt it-Tiben għal ħabta ta' 11:09 ta' filgħodu u maħsub li d-dajsa tilqet mill-Libja s-sibt li għadda. L-immigranti deru fi stat tajjeb ta' saħħa. Żewġ dajjes oħra kellhom bejniethom 21 immigrant inġabru mill-awtoritajiet Taljani madwar 65 mil nautiku fil-biċ tal-Italja. Tant il-Libja qed tgħid il-bieraħ arrestat 400 immigrant u waqfithom milli jmorru lejn il-Libja. L-Aġenzija tar-Rating Standard & Poor's tgħid li din il-kriżi tal-ewro tista' twassal biex il-banek f'Malta jalqu aktar idejhom u ma jselfux, mod li dan ikollu effett negattiv fuq it-tkabbir ekonomiku u d-dejn tal-gvern ikompli jikber. L-Aġenzija tar-Rating tgħid li dan kollu jista' jitfal il-pajjiżna lura. Standard & Poor's għandha dubji dwar kemm il-gvern ser iwettaq riformi bħal dik fis-sistema tal-pensjonijiet kif kien diġà ntrabat li jagħmel. L-istess aġenzija wara li kienet iltaqat ma' uffiċjali tal-gvern kienet qalet li l-gvern Malti bessibu jerġa' jolli l-kontijiet dawl u l-ilma. Standard & Poor's qed juru dubju dwar kemm il-gvern jista' jkun effettiv fil-passi li jieħu biex jindirizza l-problemi tal-ekonomija. Ir-rapport isemmi wkoll il-banek reġistrati f'Malta. L-Aġenzija tgħid li filwaqt li bosta mill-banek reġistrati Malta mhumiex involuti fis-suq Malti, il-problema fiż-żona euro jista' jkoll effett. Ir-rapport jinnota il-fatt pożittiv li ż-żewġ banek ewlenin li jaħdmu fis-suq lokali huma sostnuti minn depożiti tal-Maltin u Għawċin u m'għandhomx bżonn finanzjament minn banek barranin. Dalgħodu seħet ħabta bejn karozza tal-linja tal-Arriva u 6 karozzi fi triq Bormla Raħal ġdid għal ħabta tal-10 ta' filgħodu. Karozza kienet ser tirriversja biex tipparkja u bagħad dieħla ġol karozza tal-linja tal-Arriva. Il-karozza tal-linja pruvat tevita lil din il-karozza bir-riżultat li ħabdet ma' karozza oħra u aktar karozzi ħabtu ma' dawn it-3 karozzi. Dan l-inċident ħoloq ħafna konġestjoni ta' traffiku b'ħafna karozzi oħra tal-linja kellhom jirriversjaw triq sħiħa. L-Isptar Mater Dei ġandu domanda qawwija għad-dem ta' kuljum biex tinżamm ir-riserva tad-dem fiċ-ċentru tal-Loti tad-dem jeħtieġ li jinġabru mal-50 borża. Dan il-miliet għati rigal li ma jistax jinxtara. Mur u għati d-dem dan u l-messaġġ għal-miliet taċ-ċentru tad-dem li qed jippubblika ritratti ta' Christmas Father borza tad-dem fidejh. Iċ-ċentru tal-Loti tad-dem jinsab ħdejn l-Isptar Salluqa Gwardamanċa u jiftaħ kuljum, inkluż il-ħdut u festi pubbliċi mit-8 ta' filgħodu sa' 6 ta' filgħaxija. 10% ta' subien ta' taħt il-11 sena ġili pejpu xi forma ta' tabak, filwaqt li n-numru ta' tfajliet li ġili kellhom kuntat ma' tabak kien ilaħħaq l-4%. Minnaħa l-oħra it-tfajliet ta' 13 sena li kienu diġà pejpu kien ilaħħaq 23%, filwaqt li n-numru ta' subien kien ilaħħaq l-24%. It-tfajliet ta' 15 sena li ġili pejpu laħqu 49%, filwaqt li s-subien laħqu biss 42%, 7% anqas minn nisa. Għal dan il-għan id-Dipartiment tas-Saħħa nida kampanja estensiva sabiex jonqos it-tipi fost iż-żaża, speċjalment fin-nisa. Din il-kampanja informattiva ser tkun mifruxa fl-aktar postijiet iffrekwentati miż-żaża, fosthom skejjel u postijiet ta' divertiment. It-temp ser ikun ġeneralment sabiħ li jsir ftit jew wisq imsaħħab bil-possibilità ta' xi ħalbit tax-xita iżolati aktar tard wara nofsinhar u filgħaxija. Viżibilità tajba, riħ moderat mill-biċ li jsir ftit qawwi mill-punent ma jistru tard filgħaxija. Baħar moderat li jsir moderat għal qawwi, imbagħad baxx mill-majjistral. Temperatura tal-baħar 19 grad, l-ogħla temperatura 19 grad, l-inqas temperatura 13 grad, indiċi UV 3.